Business First, l-inizjattiva fi ħdan Malta Enterprise qed tara ristrutturar biex taqdi b'mod aħjar l-għanijiet tagħha. Dan kien imħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fil-bini ta' Malta Enterprise. Business First hija inizjattiva li twildet taħt amministrazzjoni preċedenti imma li sfortunatament qatt ma laħqet il-potenzjal tagħha. L-iskop ta' Business First u li jservi ta' one-stop shop għall-intrapriżi ġodda, post fejn l-imprenditur ikun jista' jmur u jinqeda kemm fejn jidħlu formoli kif ukoll pariri. Il-GRTU se tkun qed tagħti s-sem tagħha biex il-membri tagħha jkunu jistgħu jagħmlu l-aqwa użu minn dawn it-tip ta' servizzi. Hija inizjattiva li aħna sa nippromovu bħala GRTU, diġà qbilna mal-Malta Enterprise li anke sa jkollna sessions il-GRTU li nippromovu l-ewwel Business First u nippromovu s-servizzi kollha li tagħti il-Malta Enterprise. B'dan il-proċess ta' ristrutturar li għadu għaddej qed issir ħidma biex intlaħqu l-għanijiet li għalihom tnieda dan il-programm kif ukoll biex jittejjeb dan is-servizz, bħal billi jitnaqqas id-dewmien biex l-imprenditur jiftaħ l-intrapriża tiegħu. Barra minn hekk se jiżdiedu l-faċilitajiet fosthom programm ta' outreach u sessjonijiet ta' informazzjoni. Minn barra rappreżentant tal-MEPA fil-Bord ta' Business First se jkun hemm ukoll rappreżentant tad-Dipartiment tat-Taxxi Interni. Il-Ministru Chris Cardona sostna li dan ir-ristrutturar jimmira lejn loti ta' servizz iktar holistiku. Dan f'parti mill-ħidma tal-Gvern biex ikompli jniedi iktar skemi u assistenza lill-intrapriżi għad kabbir b'saħħtu u sostenibbli. Ma fixkilniex, ma tajniex xokkijiet lin-negozju, anzi komplejna naħdmu fuq l-aspett pożittiv li nkabru l-intrapriża lokali, natuha eżiet għajnuna u noħolqu miżuri ġodda li permezz tagħhom l-intrapriża tkabbar il-valur miżjud l-ekonomija.